Allegazzjonijiet mill-aktar serji dwar il-mod li bih il-Gvern qed jaħbix qed jiġri fil-Matab u kif qed jiġi dispost l-iskart li qed niġġeneraw. Bis-sorsi ta' Net News ikkonfermaw li s-sitwazzjoni bħalissa fil-Matab hija waħda diżastruża. Affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Ambjent Herrera għalinna li l-Matab huwa aċċessibbli għalkemm ma tax kelma jekk bħala midja nistgħux nidħlu f'kull żona sabiex ninvestigaw dak li verament għaddej fuq ġewwa. Se tagħti aċċess lill-midja biex jkun jistgħu jidħlu f'sezzjoni tal-Matab? Mela l-onet sa fejn informatien, il-Matab mhuwiex xi ħabs secluded. Ċaħat trid imur il-Matab, nas nista' jmur il-Matab. U hawn il-Ministru Herrera ifarfar fuq il-Wasteserve. Jien ma tajt l-ebda ordni biex ma jiddaħlux nies il-Matab, dik hija domanda li tiġi versata lill-management tal-Wasteserve. Però xorta il-Ministru baqa' ma weġibx b'mod dirett jekk hu se jagħtina aċċess biex ninvestigaw kull żona tal-Matab u x'qed jiġri eżattament mill-iskart. Kien din il-ġimgħa stess fil-Parlament meta d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi żvela li l-Borża l-Griża ilha mis-sajf tinġabar għal xejn. Dan għaliex il-Matab mhux jiffunzjona kif suppost u l-Gvern dwar dan kollu qed jibqa' fil-muta.